F'sena waħda biss Gvern Laburista investa 3.2 miljun euro fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, somma li tisboq sew in-nefqa ta' Gvern Nazzjonalista f'9 snin fl-istess faċilità. Fil-fatt fil-ħabs ta' Kordin Gvern Nazzjonalista bejn l-2004 u l-2012 nefaq biss 2.8 miljun euro. Dwar din nefqa stħarġet il-Gazzetta Torċa hekk kif spjegat li dan kollu ixejjen argumenti li deru fil-mezzi tax-xandir dwar l-attenzjoni li l-Gvern qed jagħti fil-faċilità u l-priġunieri li jgħixu fiha. Fl-artiklu tagħha l-Gazzetta tispjega li l-fondi kapitali marru biex isiru investiment fil-faċilità li minnhom gawdew l-istess priġuniera u anke l-uffiċjali li jaħdmu ta' kuljum hemm. Fil-fatt b'investiment ta' 700,000 euro saret kamra li fiha l-priġunieri jirċievu attenzjoni medika. Dan apparti investimenti f'vannijiet ġodda, numru ta' body u baggage scanners sabiex tiżdied is-sigurtà fil-faċilità, investiment f'apparat sabiex il-priġuniera jkunu jistgħu jaħdmu fil-ħabs fosthom fil-workshop tal-Mastru Daxxi u uffiċċju ġdid biex inżammu r-records b'investiment ta' aktar minn 200,000 euro. Apparti minn hekk il-Gazzetta tkompli tispjega kif kien hemm l-ingaġġ ta' numru bla preċedent ta' ħaddiema professjonisti fil-qasam. Minn tabib wieħed li kien hemm fil-faċilità sal-2012, illum hemm 3 u hemm ukoll 3 psikjatri li joffru s-servizzi tagħhom b'wieħed minnhom ibbażat fil-faċilità. Dan biex wieħed ma jsemmix 17 l-infermier li jaħdmu fil-faċilità. Reċentament ġie ingaġġat dentist biex joffri s-servizzi tiegħu lill-priġuniera. Dan l-investiment fir-riżors umana ifisser investiment ta' madwar 2.5 miljuni u allura żieda fl-ispiża rikurrenti. Dwar din ukoll kien hemm żieda sostanzjali taħt Gvern Laburista. Fil-fatt f'9 snin, Gvern Laburista kellu spiża rikurrenti fil-ħabs ta' kważi 125 miljun euro. 76% aktar minn dik ta' Gvern Nazzjonalista li f'9 snin nefaq biss 71 miljun euro. Dan l-investiment jikkomplementa mal-eliminar ta' droga fil-ħabs fejn il-ġungla u l-priġunieri jikmandaw fil-ħabs saru xi ħaġa tal-passat.